Jgħet ikun propost li immigranti li jridu jaħdmu f'pajjiżna għandhom ikunu huma li japplikaw għal permess tax-xogħol u mhux min ħaddimhom. Din il-proposta saret mill-Fondazzjoni Adtus fl-istess rapport fejn kien suġġerit li l-immigranti għandhom jivvotaw jikkontestaw fl-elezzjonijiet lokali. Fil-preżent huwa min iħaddem li jrid imur japplika mal-korporazzjoni għax-xogħol u taħriġ jekk ikun irid iħaddem persuna minn pajjiż terz. Skont l-Adtus din is-sistema tiskoraġġixxi lill-immigranti biex jirrapportaw lill-imgħallem jew kumpanija li jkunu jaħdmu magħha jekk hemm il-darba din tikser il-liġijiet tax-xogħol. Fl-istess ħin intqal ukoll li s-sistema preżenti tagħmel iktar diffiċli l-mobilità fl-impjieg. L-istess rapport jagħmel referenza lil attitudni tal-Maltin fil-konfront ta' immigranti li jaħdmu f'pajjiżna. 43% tal-Maltin jemmnu li l-kulur tal-ġilda jew l-oriġini etnika hija ta' żvantaġġ meta wieħed imur għall-intervista tax-xogħol. Nofs il-Maltin jemmnu li l-kriżi ekonomika waslet għal żieda fid-diskriminazzjoni bbażata fuq l-oriġini etnika u r-razza fis-suq tax-xogħol. 63% tal-Maltin jemmnu li l-iktar kwestjoni ta' tħassib f'pajjiżna hija l-immigrazzjoni. Fl-istess ħin 82% jemmnu li huwa biss permezz tal-monitoraġġ tal-proċessi tal-ingaġġ li wieħed jista' jassigura li jkun hemm l-istess opportunitajiet għal gruppi f'riskju. 88% jappoġġjaw taħriġ dwar kwistjonijiet ta' diversità għal ħaddiema u min iħaddem. Ir-rapport tal-Adtus mistenni jkun wieħed li qajjem qatt ta' reazzjonijiet, dan anke fid-dawl ta' diversi proposti li saru fuq sma oħra, fosthom l-għaqda tal-immigranti mal-qraba tagħhom, l-edukazzjoni, ir-residenza fit-tul u ċ-ċittadinanza.